Fil-bidu ma kien hemm assolutament xejn. La art, la kwikeb, la annimali u lanqas dawl. Kien hemm biss Alla. Alla xtaq li joħloq dinja sabiħa biex juri kemm hu tajjeb u kemm hu kbir. U ħoloq l-art bil-muntanji, siġar twal u sbieħ, xmajjar u għadajjar u annimali ta' kull tip. U kien li ħoloq ix-xemx fis-sema li tagħti sħana matul il-jum u l-qamar li jdawwal lid-dinja matul il-lejl. Alla ra li kollox kien sewwa. Alla kien qiegħed jipprepara li joħloq l-isbaħ ħaġa, il-bniedem. U ħaseb li jagħmel lill-bniedem aktar speċjali mill-ħlejjaq l-oħra. Alla ħalaq lill-bniedem jiġbaħ lilu fuq iġbija tiegħu. Għamlu mit-trab tal-art u nefaħ fih nifs li taħ il-ħajja. Alla semma lill-bniedem Adam. U ħalqu bħalu, jaħseb, kreattiv, sabiħ u jħoss. Alla għamel lill-bniedem ferħan u żejjel lill-bniedem bir-ruħ. Waqt li kien qiegħed fil-ġnien tal-Eden, Adam ħaħsib jara l-ħolqien ta' madwaru. Ħaħsibu u qatta l-ħin miegħu. Imma kien hemm xi ħaġa nieqsa f'ħajtu. Filwaqt li kien jidher li kellu kollox, post sigur u sabiħ, miljuni ta' annimali u pjanti, ikel frisk, dinja nadifa, kellu wkoll miegħu lil Alla. Imma Adam kellu nieqes ħabib bniedem ieħor. Għalhekk Alla tefa' nasa ħelwa fuq Adam u minnu f'forma mara. Issa l-bniedem seta' jgħix kuntent fil-ħolqien ta' Alla. Kienu magħmulin għal xulxin, li jħobbu lil xulxin, iżommu kumpanija lil xulxin u flimkien igawdu d-dinja sabiħa fil-waqt li jitkellmu ma' Alla. Il-ħajja fil-ġnien kienet waħda sabiħa u tajba. Kienet qisha l-ġenna fl-art. Adam u Eva ma kellhomx fuq xiex jinkwetaw. Alla kien li ħalaqhom u għalhekk baqa' jieħu ħsiebhom. Kienu jgħixu flimkien mal-ħolqien mingħajr ma jagħmlulu l-ħsara u jieħdu ħsiebhom. Alla ra li kollox kien sewwa ħafna. Għalhekk fis-seba' jum tal-ħolqien, Alla straħ mix-xogħol tiegħu. Il-ħolqien kien wieħed sabiħ u l-bniedem kien qed jgħix mingħajr inkwiet flimkien ma' Alla.